Il-Partit Popolari Ewropew li miegħu huwa msieħeb il-Partit Nazzjonalista baqa' l-akbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew b'180 siġġu. Dan minkejja li kien hemm tnaqqis ta' madwar 35 siġġu mill-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Iżda l-istess tnaqqis fis-siġġijiet esperjenzaw ukoll is-soċjalisti jekk ifissa se jkollhom ftit anqas minn 150 siġġu parlamentari. Il-Liberali u l-ħodor żiedu sostanzjalment fis-siġġijiet tagħhom fil-Parlament Ewropew. Fejn issa l-Liberali għandhom 109 u l-ħodor għandhom 69 siġġu. Il-Parlament Ewropew ra wkoll żieda sostanzjali fir-rappreżentanza ta' xettiċi, il-populisti u l-lemin estrem, dan b'mod speċjali fl-Italja, fi Franza, fl-Ingilterra, fl-Ungerija u anke fil-Polonja, fejn issa l-partiti li jridu jrażnu s-saħħa tal-Unjoni Ewropea għandhom iżjed poter fir-rappreżentanza tagħhom. Fl-Italja l-Viċi Prim Ministru Matteo Salvini li jmexxi l-Lega ġab iżjed minn 30% tal-voti u sar il-partit bliżjed siġġijiet fil-Parlament Ewropew mill-Italja. Fi Franza żdiedet is-saħħa tal-partit ta' Marine Le Pen li huwa partit meqjus bħala populist. Il-partiti ta' Le Pen kif ukoll ta' Salvini jagħmlu parti mill-istess grupp politiku fil-Parlament Ewropew dak imsejjaħ EAPN, grupp politiku li żied aktar minn 30 siġġu. Min-naħa l-oħra fl-Ingilterra l-partit immexxi minn Nigel Farage li qed jibqa' jinbotta Brexit rebaħ li żjed siġġijiet minn fost il-partit Ingliżi wara inqas minn siġġi mat li ġie mwaqqaf. Kemm il-Labour kif ukoll it-Tories marru ħażin ħafna fil-waqt li l-Liberali Demokratiċi ġew it-tieni. Fl-Ungerija l-Partit Fidesz li huwa tal-lemin estrem u li kien ġi sospiż mill-Partit Popolari Ewropew kiseb maġġoranza ta' 52%. Jidher li hemm possibilità li din is-sospensjoni tiġi irtirata u l-Fidesz jerġa' jingħaqad mal-Partit Popolari Ewropew. Fil-Greċja l-Prim Ministru Alexis Tsipras stqarri li se jkun qed issejjaħ elezzjoni bikrija wara disfatta għall-partit tiegħu. Intant jidher li l-votanti Rumeni madwar l-Ewropa sabu problemi bil-votazzjoni. Mijiet ta' Rumeni protestaw fit-toroq għax ma setgħux jivvutaw minħabba kjujiet eċċessivi, b'riżultat li ħafna spiċċaw ma tefgħux il-vot tagħhom. It-turnout fl-Unjoni Ewropea kienet l-ogħla li qatt kienet fl-aħħar 20 sena fejn u li tal-kważi 51%. Malta kellha tielet l-ogħla turnout fl-Unjoni Ewropea bi 72.7% wara l-Belġju bi 88.5% u l-Lussemburgu bi 84.1%. Fi żviluppi oħra jidher li bħalissa għadhom għaddejjin taħdidiet dwar it-tmexxija fil-Parlament Ewropew. Infatti sabiex jintlaħaq ftehim se tissir koalizzjoni bejn gruppi politiċi differenti minħabba l-fatt li l-ebda grupp politiku m'għandu maġġoranza assoluta fil-Parlament Ewropew.